Il-Prim Ministru Robert Abela tilef okkażjoni tad-deheb li jibgħat messaġġ ċar lill-poplu Malti u Għawdxi billi jitlob ir-riżenja ta' Rosianne Cutajar minn Membru Parlamentari u ikeċċiha mill-Grupp Parlamentari Laburista fejn bl-aġir tiegħu qed jitfa dawl ikrah fuq ir-reputazzjoni ta' pajiżna. Kien dan il-messaġġ illi għadda l-Partit Nazzjonalista f'konferenza tal-aħbarijiet li kienet indirizzata mid-deputati Cutajar u Kera Aquilina. Cutajar saħqet li Robert Abela mhuwiex onest mal-poplu. Minkejja li jgħid li jrid jagħmel dak kollu possibbli sabiex pajiżna joħroġ minn fuq il-lista griża qed jibqa' jieħu deċiżjonijiet li jkomplu jnaffru r-reputazzjoni ta' Malta. Id-deċiżjoni ta' Robert Abela li jżomm lil Rosianne Cutajar bħala membru tal-Gvern fil-Grupp Parlamentari tiegħu tfisser biss li huwa jaf li m'għandux saħħa biżżejjed sabiex jordna li titkeċċa mill-Grupp Parlamentari. Tfisser ukoll Robert Abela mhux sod biżżejjed biex jażel il-ġid tal-pajjiż u qed jibqa' jagħmel deċiżjonijiet bħal dawk illi jagħmel Muscat u li poġġew li dan il-pajjiż fuq il-lista griża. Għalhekk bħala oppożizzjoni ma nistgħux nibqgħu sekta. Il-każ ta' Cutajar mhuwiex dwarha. Il-każ ta' Cutajar huwa dwar Malta, dwar kemm il-Gvern lest li b'onestà jaħdem sabiex jitnaddaf ir-reputazzjoni ta' pajjiżna, sabiex jitnaddaf hu stess bħala Gvern mix-xibka li ħakmitu għax bekk biss pajjiżna jista' jerġa' jibda jirriakkwista l-fiduċja u r-reputazzjoni. Min-naħa tiegħu Kera Aquilina fakkar li meta Robert Abela ġielet mexxej tal-Partit Laburista huwa wieħed kontinwità. Bid-deċiżjoni tiegħu dwar Rosianne Cutajar, Robert Abela qed jikkonferma qed jimxi eżatt bħalma mexa Joseph Muscat fil-każ ta' Kembri u Konrad Mizzi li baqa' jiddefendihom sal-aħħar. Dan il-każ li involvi lid-deputat Laburista Rosianne Cutajar jiżdied mal-lista twila ta' każijiet ta' abbużi ta' poter, korruzzjoni u ħassil ta' flus. Għandek il-każ tal-kumpaniji segreti fil-Panama ta' Kembri u Konrad Mizzi u kumpanija ikrah. Għandek il-każ tal-Power Station tal-Electrogas, il-kumpanija 17 Black, il-Wind Farms tal-Malta fil-Montenegro, it-tixħin fil-beħ tal-passaporti, il-ħasil ta' flus fil-Bank Pilatus, il-beħ ta' tlesparijiet lil Vitals, il-każ ta' Cafe Premier, il-każ ta' Gaffarena. Għandek 20 ta' każijiet oħra bħal dawn illi minħabba fihom pajjiżna tilef ir-reputazzjoni tajba. Hekk kif nhar it-tnejn irġiel iltaqa' l-Kumitat dwar l-istandards fil-ħajja pubblika, ir-rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista jistennew li l-Membri Parlamentari taż-żewġ naħat japprovaw ir-rapport tal-Kummissarju Hiżler u jeżiġu li Rosianne Cutajar terfu responsabilità politika u tirriżenja mill-Parlament.